Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Eliksa Ġus-Saliba qal li l-akbar kontribut tiegħu matul il-kampanja elettorali li waslet għar-raba' rebħa konsekuttiva tal-partit kien li żamm lit-tim maqut u assigura li l-istrutturi kollha tal-partit ikunu preparati. Fuq il-gazzetta kulħadd spjega li sar xogħol estensiv mal-ferat tal-partit, l-uffiċċju tal-komunikazzjoni u dak tal-loġistika biex il-partit jidħol għall-kampanja organizzat u b'timijiet li jaħdmu flimkien. Żied li l-aktar kontribut li japprezza jibqa' kuntat kontinwu mal-eruq tal-partit u man-nies fit-toroq u fid-djar tagħhom li deskrivih bħala l-aktar element importanti ta' kull kampanja elettorali. Dwar il-messaġġi ewlenin tal-kampanja huwa qal li l-Partit Laburista rid iwassal il-messaġġ li jaħseb fil-ħtiġijiet individwali ta' kulħadd, bil-motto miegħek f'kull pass ta' ħajtek. Spjega li l-programm elettorali bbażat fuq aktar minn 1000 weda kien infassal biex il-ġid maħluq mit-tkabbir ekonomiku jilħaq lil kulħadd skont il-ħtiġijiet tiegħu. Qal ukoll li minkejja ċ-ċirkostanzi ekonomiċi internazzjonali li jistgħu jinbidlu, il-partit rid jagħti serħan il-moħħ li ħadd ma jitħalla jbati jew iġorr il-pis li ma jistax ilaħħaq miegħu. Żied li s-suċċess tal-partit dejjem kien mibni fuq il-prijoritajiet tan-nies u għalhekk il-Kungress ġie organizzat b'diskussjonijiet miftuħa u konsultazzjoni wiesa' ma' dawk kollha li xtaqu jagħtu semhom. Meta tkellem dwar il-kampanja elettorali qal li kull mument kien wieħed speċjali. Iżda semma b'mod partikolari l-aħħar mass meeting fil-Fosos tal-Furjana u l-mument meta saret ċara r-raba' rebħa elettorali konsekuttiva tal-Partit Laburista. Huwa spjega li biex il-partit jilħaq liż-żgħażagħ kellu jsaħħaħ il-preżenza tiegħu fid-dinja diġitali u jinvolvi liż-żgħażagħ infushom fit-twassil tal-messaġġ. F'dan il-kuntest faħħar il-ħidma ta' żgħażagħ Laburisti li qal li jorganizzaw numru kbir ta' attivitajiet li resqu eluf ta' żgħażagħ ġodda lejn il-partit. Dwar il-lezzjonijiet li ħareġ minnhom il-partit wara l-elezzjoni qal li l-aktar waħda importanti hija li x-xogħol irid isir tul il-leġislatura kollha u mhux biss fil-perjodu ta' qabel l-elezzjoni. Huwa qal li minnu fih wara l-elezzjoni beda xogħol biex il-partit ikun preparat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew li jmiss. Żied li hemm bżonn tisħiħ tal-partit biex jismgħu jaġixxi fuq il-problemi tan-nies filwaqt li jkomplu jsiru investimenti f'mezzi moderni ta' komunikazzjoni u fl-attiviżmu lokali li deskrivih bħala l-qalb tħabbat tal-Partit Laburista. Fuq it-tisħiħ tal-istrutturi tal-partit huwa qal li waħda mill-prijoritajiet ewlenin hija aktar investiment fil-mezzi tax-xandir tal-partit li qal li jurew il-valur tagħhom matul il-kampanja elettorali. Żied li hemm ukoll il-ħtieġa li jiġu mġedda l-għodot li bihom il-partit iżhom kuntatt mal-membri tiegħu u jattira nies ġodda, filwaqt li jingħataw aktar riżorsi lil ferat u lil kumitati lokali biex ikomplu jaħdmu qrib iċ-ċittadini u jattiraw talenti ġodda. Meta mistoqsi dwar il-bilanċ bejn l-għaqda interna u d-dibattitu fih dan il-partit huwa qal li ma jarax konflitt bejn it-tnejn. Skontu l-għaqda tinkiseb billi kulħadd jingħata spazju jesprimi l-opinjonijiet tiegħu u juża t-talenti tiegħu, filwaqt li r-rwol tiegħu bħala deputat mexxej huwa li jiżgur opportunitajiet indaqs għal parteċipazzjoni ta' kulħadd. Huwa temm jgħid li l-akbar kisba li jixtieq ħalli wara jħassal elezzjoni ġenerali li jmiss illi jara li l-Partit Laburista jibqa' jiġġedded, iżomm ruħu relevanti għar-realtajiet tal-lum, jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies u jħaddan idejat ġodda.